Fl-editorjal tal-lum, The Times jifakkar li fis-27 ta' Jannar li għadda wara li l-Gvern kien rebaħ vot ta' sfiduċja bil-casting vote tal-Speaker, f'editorjal ieħor kien ikkummenta illi dakinhar kien hemm biss triq waħda l-Gvern, elezzjoni ġenerali malajr kemm jista' jkun. The Times tgħid li minn Jannar sal-lum is-sitwazzjoni ma nbidlitx jekk xejn marret allar, u għalhekk l-għażliet quddiem il-Partit Nazzjonalista u quddiem il-Prim Ministru qegħdin dejjem jonqsu. Dwar id-deċiżjoni ta' Lawrence Gonzi li jsejjaħ vot ta' fiduċja fil-Gvern għal nhar it-Tnejn, The Times tgħid li l-Prim Ministru qed jibqa' jipprova jerbaħ iż-żmien waqt li dan ifisser biss li l-Partit Nazzjonalista għadu mhux f'qagħda li jiffaċċja elezzjoni ġenerali f'dan il-mument. The Times tgħid li l-Prim Ministru minflok iffaċċja l-problemi interni li għandu b'forza anke jekk ikun hemm bżonn billi jsejjaħ elezzjoni ġenerali bikrija baqa' jittama illi tista' tinstab soluzzjoni. Madankollu issa huwa ċar illi soluzzjoni m'hemmx, tgħid The Times, ħlief dik li tissejjaħ elezzjoni ġenerali.